Il-Prim Ministru Joseph Muscat għad fuq il-parri tal-Kitchen Cabinet tiegħu u se jinnomina lill-Ministru tal-Edukazzjoni Evers Bartolo bħala 12 President tar-Repubblika ta' Malta. Għalkemm xejn uffiċjali u bl-inqas konsultazzjoni possibbli ma' dawk viċin tiegħu, inkluż Ministri fil-Kabinet, il-Prim Ministru Joseph Muscat irrid li bekk ikun warrab lill-Ministru Evers Bartolo minn saqajh, hekk kif 4 snin u nofs ilu kien għamel l-istess fil-konfront tal-eks Ministru Mary Louise Colero Preca. Prinċipalment dak li qiegħed ixekkel l-aktar lill-Ministru Evers Bartolo mit-tali kariga u l-fatt li bħalissa għaddejjin proċeduri kriminali fil-qorti dwar allegati korruzzjoni minn dak li kien viċin ħafna tiegħu mill-kanvażer Edward Caruana. Fl-isfond ta' dan ix-xenarju kollu, tajb li jkun stabbilit li t-tluq ta' Evers Bartolo mill-Kabinett tal-Ministri se joħloq lill-Prim Ministru il-possibilità ta' ċaqliq li dwaru l-istess Kitchen Cabinet ilu ħafna jinsisti li jsir. Indikazzjoni qawwija hi li l-vojt ta' Evers Bartolo minn Ministru tal-Edukazzjoni jista' jimtela mill-Avukat Robert Abela, tant li diġà hemm min qiegħed jinkoraġġih li jidħol għal dan ir-rwol. Naturalment, fl-isfond tal-għażla li Robert Abela jrid jagħmel fis-sens jekk jaċċettax jew dak li trid Kastilja, hemm dik li attwalment hu qiegħed idaħħal mijiet ta' eluf ta' euro f'konsulenzi mqabbda lilu minn Kastilja u f'direct orders oħrajn mogħtija lilu miċ-ċivil jew minn entitajiet oħra li għaw direttament taħt ir-responsabilità tal-kappa tal-Gvern. F'dan ix-xenarju iżda dawk qrib ta' Robert Abela qed jinsistu li hu għandu jaċċetta li jinħatar Ministru fil-Kabinett. Anke għaliex meta fil-viċin se tibda tiġrija uffiċjali għal ħatra tal-kap tal-Partit Laburista u allura ta' Prim Ministru. Bekk hu jkun fuq l-istess livell tal-oħrajn interessati fosthom il-Ministri Chris Fearn u Ian Borch li tnejn li huma jgawdu post fil-Kabinett.